Partit Nazzjonalista fil-Gvern se jkun qed iwettaq politika li tissalvagwardja l-bdiewa u l-sajjieda u li tħares il-prodott frisk Malti. Dan ħareġ waqt konferenzi tal-aħbarijiet indirizzata mill-kelliem għall-agrikoltura u s-sajd Edwin Vassallo u l-kelliem għad-drittijiet tal-annimali Mario Gallia fejn ingħatat ħarsa wkoll lejn il-politika tal-Partit Nazzjonalista għal ħarsien tal-annimali. Edwin Vassallo qal li s-settur agrikolu għal qafas tal-ambjent rurali tagħna u għalhekk il-Partit Nazzjonalista jrid strateġija ekonomika li tassew tirrispetta l-ambjent u l-kampanija tagħna ta' flimkien ma' diversifikazzjoni intelligenti li tinkludi l-enerġija alternattiva u l-introduzzjoni ta' patt soċjali ġdid mad-dinja tal-agrikoltura biex nippermettu li l-akbar numru ta' nies ikollhom aċċess għall-ikel ta' kwalità, ikel bnin bi prezzijiet raġonevoli fil-waqt li garantixxu lil bdiewa u lis-sajjieda dħul deċenti. Il-ħarsien tal-provvista tal-ikel frisk, it-tieni is-sostenibilità tal-bdiewa raħħala u sajjieda u t-tielet allura hija r-riġenerazzjoni. Jekk inħarsu lejn dawk inżommu dawk it-tlet binarji bħala tliet prinċipji ewlenin li fuqhom jiddiriġuna biex naħdmu, allura aħna nkunu nistgħu naraw li fuq kollox mhux nirrispettaw lill-bdiewa jew lir-raħħala imma niggarantulhom lejxin dinjitus tagħhom. Ar-raba u l-bdiewa tagħna irridu mhux nattakkawhom, irridu mhux nirrispettawhom u nibqgħu hemmhekk dak li huwa rispett bil-kliem, imma jdu nsostnu kif se jibqa' għandna bdiewa. U qal ukoll li gvern ġdid nazzjonalista jgħin li l-bdiewa isiru sit ir-raba privat u jkun hemm regolarizzazzjoni tal-qbiela tal-gvern. Min-naħa tiegħu Mario Gallia qal il-politika tal-Partit Nazzjonalista se tkun tħares l-annimali fejn anke tingħata l-għajnuna biex il-mediċina l-annimali ma jibqgħux daqshekk għolja. Irridu ngħinu lill-laqdiet volontarji finanzjarjament aktar bħal santwarji tal-annimali li qed jagħmlu servizz kbir lill-istat lill-pajjiż u għandhom bizz kbir. Mira li f'kull żona jkun hemm park animal friendly. Skema ta' inċentivi għal dawk l-istabbilimenti tal-ikel u hotels li jkunu pet friendly. Kontroll fuq il-breeders illegali. Nemmen li ħafna breeders responsabbli imma rridu nkunu nagħmlu spezzjonijiet fuq min mhux responsabbli. Sezzjoni tal-pulizija li tkun iffukata biss fuq il-krudità tal-annimali li tuża mezzi forensiċi. Fl-aħħar net kontroll fuq il-prezzijiet tal-mediċina. Li ħxiera iva imma ser fid-daw ta' xemx le. U qal li Partit Nazzjonalista fil-Gvern se jkun qed jara li l-annimali jkunu protetti f'pajjiżna. Stqar li mhux ġust li l-Gvern ħareġ white paper li wara ftit sigħat ġiet irtirata bl-annimali u l-ħarsin tagħhom ikunu imwarba mill-politika tal-Gvern Laburista.